Hemm bżonn li tiġi reveduta liġi dwar il-bilanċ bejn ix-xogħol u l-ħajja. Dan intqal waqt il-konferenza li saret quddiem il-Parlament fil-Belt Valletta mill-Moviment Graffiti. Din il-liġi kienet daħlet fis-seħħ f'Awwissu li għadda permezz ta' ħidma li saret mill-MP nazzjonalista David Casa. Liġi sabiex ikun hemm bilanċ bejn ix-xogħol u l-ħajja privata għal ġenituri u carers u tinkoraġġixxi lill-irġiel u n-nisa jaqsmu r-responsabbiltajiet ta' trobbija ta' tfal b'mod aktar ugwali u iżżid il-parteċipazzjoni tan-nisa fis-suq tax-xogħol. Graffiti jisħaq li l-liġi ġiet implementata mill-Gvern mingħajr konsultazzjoni hekk kif il-miżuri li daħħal kienu minimi u dgħajfa immens. Dan seħħ sabiex Malta xorta tidher konforma mad-direttiva. Moviment Graffiti qed jitolbu li titjib din il-liġi billi jkun hemm konsultazzjoni mas-soċjetà ċivili u esperti relevanti f'5 oqsma differenti. Il-liġi li hemm fis-seħħ bħalissa ma tħeġġitx qassim ġust ta' responsabiltajiet ta' ħarsien bejn il-ġenituri u fost il-membri tal-familja huma saħqu li l-gvern irid iżomm f'moħħu li l-kwalità tal-ħajja tal-ħaddiema u tal-carers hija medda meta responsabiltajiet tagħhom ma jħallulhomx ħin għal ħajja personali. Preżenti għal din il-konferenza kien hemm membri minn Aditus, Malta Women's Lobby, Maltese Daddy Fathers Lobby, MGRM, National Parent Society of Persons with Disability u Women's Right Foundation.